Marlene Mizzi, Claudetta Bela Baldacchino u Roberta Metsola Tedesco Trickas huma 3 membri parlamentari Ewropej il-ġodda. Dan wara li l-erba saru l-elezzjonijiet każwali biex jimtlew il-postijiet ta' Louis Grech, Edward Cicluna u Simon Busuttil. Marlene Mizzi fisem il-Partit Laburista kienet l-ewwel mara Maltija li ġiet eletta bi 23,977 vot u ħadet post Edward Cicluna. Emozjonata bir-riżultat, Marlene Mizzi f'kumment qasir qalet li se taħdem bisħieħ din is-sena fisem il-poplu Malti. Emozjonata ħafna. Emozjonata, però burija jien l-ewwel mara li ġejt eletta fil-Parlament Ewropew. Burija jiena ġejt fuq ticket tal-Labour Party bħala membru tal-Parlament Ewropew. Però ovvjament bħala membru issa Malta kollha hija importanti għalija. It-tieni kandidata eletta kienet Roberta Metsola Tedesco Trickas għal Partit Nazzjonalista. Hija ġiet eletta minflok il-post vakat ta' Simon Busuttil. Hija ġabet 13,194 vots. Għal ħabta ta' 6 ta' flaxija, Claudetta Bela Baldacchino ġiet eletta bħala it-tielet mara li se tkun membru parlamentari Ewropej. Hija ġabet 4,252 vots. Bela Baldacchino ħadet post Louis Grech. Kumment qasir qalet li hija kienet dejjem temmen u tibqa' temmen f'Ewropa Soċjali. Bla dubju huwa vot ta' fiduċja mill-elettorat, kontenta wkoll li nofs id-delegazzjoni issa hija magħmula minn nisa kont għadni u nibqa' nemmen f'Ewropa Soċjali huwa f'dan il-kuntest li se nkun qed naħdem f'din is-sena li ġejja u li għandna qudiemna. Dawk eletti illum iservu għal sena fil-Parlament Ewropew hekk kif Mejju tal-2014 issir elezzjoni oħra.